Flaqa tal-Kabinet li saret it-tnejn ġie approvat il-pjan ta' rkupru reżiljenza tal-Fondi Ewropej li ammont tal 320 miljun euro. Fil-Parlament it-tnejn wara nofsinhar is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li dan il-pjan approvat mill-Gvern se jkompli jibni fuq diversi inizjattivi li diġà l-Gvern biex jinelbu l-isfidi ekonomiċi li ġabet magħha il-pandemija. Zrinzo Azzopardi fisser dan il-pjan bħala wieħed li se jkun qed iwettaq bidla lejn ekonomija iktar ħadra u jwassal għall-ekonomija iktar diġitali. Fil-ħin tal-mistoqsijiet parlamentari, is-Segretarju Parlamentari Zrinzo Azzopardi spjega kif issa se jiskatta l-proċess ta' konsultazzjoni ma' imsieħba soċjali fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku Soċjali fil-waqt li mbagħad nistennew li dan il-pjan ta' rkupru jiġi approvat mill-Kummissjoni Ewropea. Fir-rigward tal-RRP, hemmhekk nista' nikkonferma illi dak il-pjan se jkun qed jiġi diskuss quddiem l-MCESD nhar l-erba' kif ukoll se jkun qed jiġi ppreżentat lill-Kumitat għall-Affarijiet Barranin u Ewropej ta' din il-Kamra nhar l-erba' stess ukoll biex minn hemmhekk inkunu nistgħu ngħaddu ħalli il-programm anzi dan il-pjan ikun jista' jiġi formalment ippreżentat lill-Kummissjoni Ewropea. Skont regoli Ewropej ftit aktar minn terz tal-fondi allokati jridu jintefqu f'inizjattivi ambjentali u 20% oħra tal-fondi jridu jmorru għal proġetti diġitali. F'Lulju li għadda f'isem pajjiżna l-Prim Ministru Robert Abela nnegozja b'suċċess l-akbar pakkett ta' fondi Ewropej fl-istorja. Minkejja bosta fatturi ta' sfida l Malta fosthom il-qagħda tajba ekonomika Maltija, pajjiżna rnexxielu jinnegozja b'suċċess pakkett ta' fondi ta' rkupru mill-pandemija ta' 320 miljun euro. Il-ħadd f'intervista l-Prim Ministru qal li l-pjan ta' rkupru se jissarraf fi proġetti essenzjali għal pajjiż u l-ħolqien ta' aktar impjiegi. Issa, fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu qed naraw il-frott ta' dak in-negozjati meta wara li jingħalaq dan il-proċess ikollna dan il-pjan ta' rkupru illi jiġi approvat, dak se jissarraf fiex fi proġetti li huma essenzjali għal pajjiżna u hemmhekk ukoll iridu mhux biss ngħidu illi ħanamlu l-proġetti, imma dak il-proġetti issa jridu jaqdu fil-viżjoni aktar fit-tul li għandna għal pajjiżna.